Wasalna din is-sezzjoni l lil klip naf li hemm ħafna minnkom u din is-sezzjoni bħerqa għaliex titgħalmu aktar ovvjament dwar dawn il-breeds differenti li jkollna minn ġimgħa għall-oħra. Illum qegħdin dan il-ġdien verament sabi din is-sezzjoni u miejn nilqa lil Danis Xiberras li erġajtijet maħna unnek hawnhekk u dejjem breed differenti partikolari u nirringrazzjaw lil Kid Galia li jogħġbu dan il-kelb il-breed illum hija German Shepherd, dux hekk. German Point. German Pointer, skużani. Mela, Dennis, kif l-lum? tajb, ħafna l-lum biddilna l-atmosfera, flok l-studio ġajna fuq barra, zjet naturali, jaqbel ħafna għal mal-kelb. Ovvijament, il-klep ikun u fl flambjent naturali ta' ħafna. l-lum għanna il-German Pointer, kiet oġbu jġi jtini daqqatijt peres li l-owner tijaw l-lum jgħatim sifir impenjat baffarit ta' xol tijaw. U bħala ħbib nejnu jgħet li għalli ma' importax nġina Issa biex nibdew fuq il-German Pointer. Ġer, bħala referi jismu u mill il Xadmu fuq dan il-kelb biex kowunu izjet minn one purpose, u għad diw il-li jisibuħ. Peres li jippointja għal-lasfur u għanka jgħam il-retrieving u għanka jmur għal-jħed. Vera hello, u kfatti għam nekket naraw jgħati hħidu. Kelb vera friendly u għal-working dog ħafna ġvira għapparti li għal-show dog importat mill-Italia u għandu sentenu nofs il ġifiri matur u jafezat t tjamel. German Pointer u ma popolari ħafna f-Malta, ġifiri. Essi bħafna komuni ġifiri. Malta nsibu ħafna peres li għanna ħafna kacċaturi, għallura għanna ħafna German Pointer. U għakkelb ma ħafna għal dan iċxol tijaw u dedikat ħafna. Pero għanka bħala xoħs ġifiri, għanka fi am nsibu ta' sostenibli tajjeb ta' din il-breed. Um, bħala description tal-kelp, ġifiri meta tħares liħ, ġifiri għandek a, a medium size dog li huwa 25 to 30 kilos bħala male u 23 to 28 kilos bħala female. Għandek um, structure ġifiri ta' elegant, elegant, eleganti u bsaħtu ħafna. Ir-ras um, ma tanċ għanda stop gbira, għandek għal shape ice, li huma brown to għal brown, brown color ice, għandek il muzzle soft, mawtie, dur, yafas, il li għu soft mouth jajdur, għax ma jafas xafna biex iġib il prejd li għabat il-kacċatur, għandek il bite, għandek il-widnejn u ma daċħin u u jisajn xafna minnaħat tal skall u jiġu fil-triangolari bħala shape u daċxaj şey tawwa li jn şey li u għanka il-flus taħalqu. Għapparti minnek għandek il-limniħer u għaxaj kbir għandek nostris smiftuħin ħafna biex bekk u kollu dik l-ismel tajjeb ħafna ħabba il-tajr li rritiġi plura. Bħala um, <coughs> koluri insibu diversi ġviri għandek il-full liver, full brown, għandek <coughs> <coughs> dan għandek il-brown u għamarbil. ġviri għandek <coughs> ħafna <coughs> spot ta' kannella ġviri. Tifu, fu... u jissa jkun anka jati fuq l svet u koll. Ġifiri, marri bidu bax s għandek il-solid brown. U solid brown. Solid uh, okay. liver u anka mbat għandek iswet għatmarajt ġifiri koll. Solid black ma jizistix. Ma jinn għatmarajt ġifiri u ekka okay. u marra għari ħafna ġifiri. Pero ġifiri mbat svet bil-peċis suwet u kollu daċħin marbil, dajmi kollu dal-kulur, tena huwa marbil, mux bħad dal spots

Tajjeb ħafna. Issa, nafli intijet um, dawn il klib komuni ħafna lix għaw um, ħafna kacċaturi li għandum dawn il-klip, il tajjeb il-German Pointer. Pero, um, meta u jħetri um, jesebixi l-dawn il-klip il f-show, tajjeb, xandu jkun standard? Mela, meta tħares leħ huwa kelp eleganti kif jtnajdu, għandek daru li kun top line straight, għandek l-demp bħalles li huma hunting dogs jista jiġi maqtuħ u jaqtaw 40% minnu. ċertu pajjiżi fl-Europa ma tistax pero fl-Amerika u f-Malta sissa għadhom jiġu għacċettati. Dik mux kefrija, pero best fuq. Għana Meta taħse fuqa, all right, pero dan jisiru, meta jkunu għadhom zaħr ta' one week, ġifiri, u jew under one week. All right, xaj dik il-weġa pero within seconds għateħħilja u għasil il-kerb ma jibqax jibki. Li jien għataw, għax ija t-tara minna għal bat. Meta jkun waqt il-xolti u dembu sejjer l-embu liġri li parti mill-spina. Għallura meta għetjiltu jgħamil jibrejk jgħax jgħa parti mill-spina, allura għandek uġi ħafna għekbar. Meta jkun papi għandek dik il-weġa ta' nejdlek minn minuta sa' t-nejn, għax kam għajma. U daqsjek, ġifir għankalom t u

Għandek irraġuni, tajem. Mela, kon għedin jitkelmu kol fuq l standard ġifir mux kull kelp, ovvijament, kun xow u xek, ġifiri. Meta, ġifiri inti għandek l standard li inti għandu bżon, ma jkollux għajni ħċari, ħafna dak li jidulu bird of prey, bħala level ta' snin, għandu full dentition u rriti kollu il-42 teeth, ġifiri 22 fuq u 20 jisfel, u jgħal u bħala 6 bite forsi kirreġija, t da' xejn snin, ikunu dak il-level bajt. Ha ikunu jgħalqu tajjeb iġifieri. Jgħalqu tajjeb u jgħalqu ta' fuq jagħlaq fuq tisfel. Fuq tisfel, iva tajjeb. Eżattament, u mbagħad inti għandek moderate nek, ġifier ma jridx ikun twil ħafna mmala qasbax li hu jista' anka anke dik ir-ras, għandek iċ-ċest mhux li jkun miftuħ ħafna bħal tal-buldog ngħidlu jien imma ġifieri li jkun eleganti li jrid jiġri għal prej li jrid jaqbad u ġifieri idejħ jinżlu dritti u U ma' speċa ta' k-ketpo, ma' ikonux miftuħin, għandek għod angolation fuq għara biex inti għandek id-drive ta' u rritjaq besu ju għal-anka ċnut. U muskulatura sabiħa taħħom, ġviri mux xejn tu' exaggeration, ma' anka bħala tħares għaw nek manduġ dik l-stop għbira u slanting. Verament, kelb grazzju, so verament gustuż. Dennis, metta niġu għal l-ezerċizju, xib ta' ezerċizju, kollu bżon dan il ta' breed? dan il-breed, ma għanx nsugġerri ħalġa appartament. Jiddependi, jekk l-owner stjaw, ma jtuħx ħafna xor. Dan għu għandu bżon ħafna ġeri, ġifiri metenti et mura l-kacċa, dan jamlu dak il-tletzijat u jahlu ħafna enerġija, pero dwar saħte il-misri jahdana jaġa jidżi full tijaw, ġifiri Ġifiri metenti, għandeg kopja li mumi xintizi li joħorġu ħafna u jidżru fil-kampanja u jitil uħ biex jidżri fri, ma tanċ nju suġġeri, mux jenek mo. ma ġadar waħdu l il-kopja ħarġet għax xol t-min sijat, għax matanċi, jgħak li t-ħobja ċerbija, ġifiri, dan u għabrid li għabel tax xol t-toħorġu, u tajtu sijaw nof ġiri, jġri, u ma l-ġejt t toħorġu ġifiri, għet musa t-ħafna eżerċizju, kem bħala mentalment, kemm bħala muskalatura, musa t-għamlu ġit il del Ta' ħafna. Naddu l-ħar domanda, meta nitkellmu dwar il-litter ta' dawn il-klip u wkoll ibatu biex biex iweldu il-females biex ngħidu hekk. Bħala biċċa ma' tara ġifieri l-iskal tar-ras ħafna. meta jiġu biex jixtru normalment jixtru normali mhux ċesarja ma' dekx lajnuna ta' tabib. Pero jihdu bħal gestation sta klipohra, 63 days. Nisugġerix li għabel jħu mejtjati jikollu minimum ta' 2 years il-bitches u għet li jissi kollu għan jir il-kelb. Ta' jidli il-kelb. Jiena nemmen li il-kelb meta papi jgħat jikber tara l-structure tija u tara ekkuġ a good example of the breed. Issa kinti tix toħro xa papi jizbiħ kem bħala xo u għam mikun viċin il-breed standard hija importanti li inti l-kelb papi jista' jkun mod, però hu jikber joħorġulu da xejn forzi, użik ma jikber iżet joħorġulu. E, Apparti minn hemmhekk aħna nagħmluhom ċertu e, testijiet bil veterinari ġifieri għal heb displacja, jekk għandux mart tal-qalb, jekk għandux il-kleft ta' ħalqu, il allura meta kollu għandjer il-biċċa kbira qed jorik. Apparti minn hekk kinti tittoħloq xi ħaġa sabiħa anke bħala show quality, I l-inti l-om u l-missir tala wa xoħu u ħadu anka excellent. Njemxin eħti t-irbaħi l-breed, ma at least ħat excellent, excellent iġifiri u għu example of the breed u għammek inti t-istat kompli t-kompeti. Isa paraliter kem ikollom proxim normalmente? Ikkunu 7, pero ġifiri anka 11 ikonem u anka 2 ikonem iġifiri ma la proximita. Ikkun ta' 7. U kelp li ma tantx ħafna xogħol miegħu qas bħala grooming bħalma tara huwa short short coat. Ġifieri dan anke meta mort għall-kaċċa jew ħriġdu fil-kampanja għalkemm jaqbdu fil-ilma ma jiddejqux għaddu min kullum kien, daċħi ta' brax ġifiri l-ħmiċ jitlaq mill-ewel malajr. Jinxef u jitlaq. Tajib, ħafna. Grazie hafna, Dennis, li jozbog terġat kumma għana u il u koll Galia li ġabinna l-lum dan il-breed, il-German Pointer. Nispera li jisibtu din il-sezzjoni ta' interess u tal-limtu għaktar fuq breed differenti.